Melvin Tewma kien jaf li kien fil-mira ta' investigazzjoni mill-FIU dwar ħasil ta' flus. Dan ħareġ minn recordings ta' Melvin Tewma, il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li ġew illikjati u jinsabu online. Sa issa dawn recordings nistemaw biss fil-qorti u f'ċertu każi anke bil-magħluq. Madankollu f'dawn l-aħħar sigħat madwar 3 minuti ta' konverzazzjonijiet irrekordjati minn Melvin Tewma ittellaw b'mod anonimu fuq is-sit Reddit. F'konversazzjoni minnhom il-persuna qed titkellem ma' Tewma, possibilment Johan Cremona, li usieħeb fin-negozju ma' Jorgen Fenech, jikkonferma li l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar tkellem ma' Edwin Brincat magħruf bħala il-Ġoja u tarraflu dwar l-investigazzjoni tal-FIU. Tewma ġie mwissi biex din il-kwistjoni jaqtana rasa għax jekk jgħaddi żmien u jekk jinbidel il-gvern jew jinbidel l-ispettur u jaf jispiċċa fl-inkwiet. Inti għandek fobja, ma' eżempju. Ta' di. Il-Kommissarju da mhux qed ngħidulek, jien tal-Kommissarju qalu lil-Levli naqblu. Jiena mhux xi ħaġa ngħidilek xi dajjena. Jiena komplejt fuq dak li ġej tajlin. Dan għandek xi ħaġa mal-FIU ilha mhux illum, issa jekk ma tixtieq jaħħa. Jien ngħidilhom isma' dak għamlu messa minn ġeb qara illum ma ġbart sena, ma ġbart sentej, ma ġbart. Inbidel il-gvern, inbidellek l-ispettur x'ħad tagħmel. Jekk inti m'intix kapaċi tmur tal-ispjegazzjoni tagħhom u tagħlaq. Dik il-question mark li hemm. F'parti oħra ta' dan ir-recording Melvin Tewma jgħid lill-persuna l-oħra li l-Interpol qed jiġru wara l-Pulizija Maltija u jistaqsu għaliex ħadd ma nġabar. Meta l-persuna staqsiet lil Melvin min qallu, Melvin Tewma iwieġeb il-Kummissarju tal-Pulizija. U l-biċċa tax-xogħol jeda. Daw l-Interpol. Qed jitolbuhom. Kif għadu ma nġabarx il-persuna? Min qalli? Min qalli? Kummissarju. Iżda persuna l-oħra tajt li ma temminx dan u li fir-realtà il-Kummissarju tal-Pulizija irrid balla flus. Għasidhom jafu l-Interpol għax ġej u għal min ġej. Vera xejn. Vera xejn. Kummissarju naħseb irid balla flus mel. Naħseb jien. Mhux se jabbi stor iktar, Ejja. F'Novembru li għadda Melvin Tewma ngħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef il-verità kollha dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u kien qed jixhed fil-kompilazzjoni kontra Jorgen Fenech, l-imprenditur akkużat b'kompliċità fil-qtil kif ukoll fl-inkjesta pubblika. 3 ġimgħat ilu Melvin Tewma tieħed l-Star Mater Dei b'urġenza wara li sofra daqqiet ta' sikkina f'onqu, sidru u fuq il-polz u kien qed jissielet għal ħajtu għal diversi jiem sakemm qaleb għall aħjar u aktar kmieni din il-ġimgħa ħareġ mill-isptar.